Mela, x'inhu ma wħud mill-attivitajiet li ħadd organizzaw f'dil-attività? Kulħadd li ġej ġejna ta' ġonna 2017 tista' tgħid lokalità bel fejruħ bi problemi kollha li qed taffaċċja, però madankollu l-ħadd li ġej se turi l-potenzjal kollu tagħha. Il-ħadd li ġej ħajkonna 33 attività f'attività waħda. Forsa nibda nsemmilek ftit mill-attivitajiet li se jkollna ħadd li ġej fost l-oħrajn hawnhekk fil-ġinien il-Mal se jkollna reenactment ta' żmien il-Franċiżi wirja xena mill-passat ta' x'kien jiġri fi żmien il-Franċiżi ġewwa pajjiżna. Fuq il-Fosos fis-sija u nofs fil-Pjazza San Publiu ħajkun hemm wirja tal-vleġeġ fejn se jitfgħu il-vleġeġ bil-partiċipazzjoni wkoll tan-nies preżenti. Wirja tal-klib mill-Pulizija fil-ħabs tas-sija quddiem il-Knisja Arċipertali ta' San Publiu. Ukoll fit-triq San Publiu se jkun hemm mis-Senior Citizens organizzat attività b'Balzunetta Zdinzel f'dik tal-isfel mhux tibqa' fejni u ħadd tmur hemmhekk għal dak li kien jiġri fi żmien l-Ingliżi ġewwa Balzunetta. Ukoll il-Furjana għandna personaġġi li jagħmlu kemm ġieħ il-Furjana però wkoll ġieħ il-pajjiżna nsemmu Herbert Ganado, Henry Frendo, Oliver Friġġieri. Dawn il-personaġġi se nagħtu iktar informazzjoni dwarhom mill-Assoċjazzjoni Pubbliku ta' Malta fejn ħajatu informazzjoni u kol fej kienu jiexu dawn il-personaġġi matul il-jum. Tiżdajt il-Furjana hija nisġa ta' ambjent, kultura, arti, storja li ma bħala mimlija li din ħatkun fwirja kollha kemmi il-ħadd li ġej.